Fil-jum dinji dwar l-oċeani f'pajjiżna għal darb'oħra tnedit il-kampanja Saving Our Blue. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Bajja tal-Għadira kif ġie spjegat li din il-kampanja issa qed issir appuntament annwali. Fil-fatt Saving Our Blue li tqajjem kuxjenza kontra t-tniġġis tal-baħar u l-ambjent qed issir għat-tielet sena konsekuttiva. Bis-sena li għaddiet jinġabru madwar 4250 kg ta' skartu plastik mill-bajjiet u l-ibħra Maltin. Fid-diskors tiegħu waqt it-tnedija ta' din il-kampanja, il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia tenna kif b'snin preċedenti Saving Our Blue se tkun qed tinvolvi attivitajiet differenti ta' tindif fil-bajjiet madwar il-Gżejjer Maltin. Primarjament din sena ħanfukaw fuq żewġ affarijiet, microplastics u macroplastics għaliex mill-campaigns li għaddew ta' snin li għaddew u rew li dawn huma ta' sfida kbira għall pajjiż. Imma wkoll illum huwa l-jum dinji għall-oċeani, il-World Oceans Day, u allura se nfukaw ukoll fuq il-marine u l-protected area. Il-Ministru Farrugia tenna wkoll kif din l-inizjattiva ġenwina tikkumplementa l-ħidma tal-Gvern fil-qasam ambjentali. Fil-fatt dwar il-plastics li jintużaw biss darba, il-Ministru Farrugia fakkar fil-leġiżlazzjoni li introduċa l-Gvern li permezz tagħha fl-2022 se jiġi projbit il-bejħ u d-distribuzzjoni fl-użu ta' darba tal-plastik fis-suq lokali. Dan fil-waqt li f'Jannar li għadda ġie projbit l-importazzjoni ta' dan il-materjal.